Charles Assa huwa magħruf għal kodba li kiteb kemm għat-tfal u għall-adolescenti. Ħoloq il-karattru Fra Modest li tant kiseb popolarità mat-tfal. Fra Modest mill-ewwel kiseb suċċess fost it-tfal. U meta kont nistaqsi lil nnifsi imma x'inhu s-sigriet ta' dan is-suċċess? Ma naħseb hemm żewġ raġunijiet. L-ewwel nett it-tfal meta jaqraw l-istorja ta' Fra Modest qed jaraw ambjent differenti milli jafu huma, allura jħadmu l-immaġinazzjoni. It-tieni huwa l-karattru nnifsu Fra Modest li jiena dejjem żammejtu bħala l-iktar persuna, l-iktar karattru importanti f'kull storja. Min hu Charles Assa? Twieled fil-21 ta' Settembru 1943. Għex u trabba l-Marsa mal-ġenituri tiegħu Joseph u Carmena u żewġ ħutu subien, John u George. Studja fl-iskola primarja tal-Marsa u kompla l-edukazzjoni tiegħu il-liċeo. Imbagħad laħaq għallem u għallem il-Malti għal diversi snin fl-iskola sekundarja Maria Goretti. Iżewweġ lil Mary u għandhom 3 tfal, Stefania, Mark u Kristjana. Illum saru ukoll nanniet. Għalkemm Charles Assa huwa magħruf l-aktar għal kodba ta' tfal, kiteb ukoll ħafna xogħlijiet għall-adulti. Wieħed mill-karattri li jibqa' maġun mal-awtur u Fra Modest. Għalkemm għaddew 55 sena, dan il-karattru għadu mfittex ferm it-tfal. L-ewwel storja li ppubblika kienet Ir-ruħ fil-kantina. Mill-1971 sal-2018 ġew ippubblikati 6 kodba dwar dan il-karattru umoristiku. L-ewwel storja ta' Fra Modest deret fl-10 ta' April 1967. U din kienet deret fi Children's Home numru 292. Wara l-ewwel storja tal-Fra, li kisbet suċċess kbir fost it-tfal fl-iskejjel, komplejt nikteb aktar stejjer. U sal-lum ktibt 110 stejjer li huma miġbura f'6 kodba li ħarġu bejn l-1971 u l-2018. Dawn l-aħħar snin Charles Assa ikkollabora mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu fuq diversi proġetti. Kemm nixtieq li kelli l-ġwienaħ huwa l-ewwel ktieb li ppubblika mal-Aġenzija. Il-poeżiji li deru fil-ktieb saru wkoll kanzunetti b'melodiji tant ħelwin. Fil-baħar font hemm ħuta jidduru ddur fil-qiegħ din donna qatt ma tejja ma taf x'inhu mistrieħ. Tistaħba taħt xi blata jew fil-ħaxix tal-qiegħ biex terġa' titlaq tiġri u taħrab minnu fih. Fl-2020 ippubblika wkoll L-Asfur tal-Kwiekeb. Dan il-ktieb hu speċjali għall-awtur għax ifakru flaxijiet sbieħ ta' tfulitu. Waħda mill-memorji sbieħ li għandi ta' tfuliti hi li meta konna żgħar bjien uħuti konna nitilgħu fuq il-bejt tad-dar, nifirxu gverta mal-art u hemm noqogħdu nħarsu lejn il-kwiekeb fis-sema. Sintendi, dan konna nagħmluh flaxijiet sbieħ tas-sajf. U waqt li konna nkunu qed inħarsu lejn il-kwiekeb, mhux l-ewwel darba li ġiet nixxewwa inkun naf kemm hemm kwiekeb fis-sema. U kont nibda noddu, imma qatt ma rnexxieli għax kull darba li kont nibda kont nispiċċa biex nitfixkel u fl-aħħar tajt qalbi. Hawnhekk ġietni l-idea li nikteb storja dwar tifla li bħali dejjem xtaqet tkun taf kemm kien hemm kwiekeb fis-sema. Għadda aktar żmien u xi sentejn ilu ftakart f'din l-istorja. U bdejt nikteb l-istorja tal-Asfur tal-Kwiekeb. Fl-istorja niltaqgħu ma' Tamara, tifla li kienet toqgħod ħares mit-tieqa tal-kamra tagħha lejn is-sema u tipprova tot kemm kien hemm kwiekeb.
Jien ukoll kont nixtieq inkun naf kemm kien hemm kwiekeb meta kont żgħir. Imma kif għattilkom qatt ma rnexxieli. Però Tamara marra aħjar minni għaliex darba minnhom f'nofs il-lejl. Ċira sfur tal-kwiekeb u ħadha miegħu qalb il-kwiekeb. Jekk irnexxieli xtott il-kwiekeb jew le, min issa ngħidilkom. Ħalli taqraw l-istorja. Inkella ma tħaddux gost taqrawha. Però se ngħidilkom din. Wara li taqraw l-istorja, nixtieqkom taħsbu fuq dan li se ngħid. Kemm hawn affarijiet sbieħ fid-dinja li ma nistgħux nifhmuhom jew nodduhom. Però xorta huma sbieħ u allura għandna napprezzaw iż-sbuħija tagħhom. U flok noddu l-kwiekeb, min jaf kieku noddu l-azzjonijiet sbieħ li nirċievu kuljum minn dawk ta' madwarna. Il-ġenituri, il-nanniet, il-membri tal-familja, l-ħbieb, l-allima u tant nies oħrajn li jħobbuna. Nawguralkom li qed gost taqraw il-ktieb L-Asfur tal-Kwiekeb u flimkien ma' Tamara tagħmlu vjaġġ sabiħ fl-univers. Ħasem f'diversi workshops tal-kidba organizzati mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu għal-brillantini tal-kidba fejn qasam ma' tfal idejat għal-kidba kreattiva. Għal aktar informazzjoni dwar l-awtur tistgħu iżżuru l-istazzjon tal-YouTube l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Nagħlqu din il-biografija bil-kanzunetta Il-Farfett li turi l-apprezzament tal-awtur lejn iżbuħija naturali. Farfett rajti tir bil-ħeffa fuq il-fjuri kollha l-wien u staqsejtu x'kienet jagħmel daqshekk mini f'dak il-ġnien. Għalli din id-dinja tiegħi hawn tassew ninsab ferħan kif qatt nista' jinxi darba minn dal-fjuri nkun xeban. Ara ftit kemm hawn kuluri, kemm hawn xtieli kollha sbieħ. Nisma l-asafar fil-għaxija qalb il-frijaj għaxal kemmu miex insetti dawn ukoll huma ħbieb tiegħi. Ġieli mmur sadejn il-vaska illi fija ħafna qut. Tal-ballu